Dan il-bersa li inti timmaġina sewa fej Malta għandha tmur biex tkun Malta aħjar. Da ġej minn xi ideal f'moħħok, f'moħħ Salvo Malija, jew tara xi gvernijiet oħrajn preżenti jew passati li nistgħu nemulaw. Fimni, difetti se jibqa' dejjem għax aħna bnedmin u imma l-edukazzjoni is key. Ma rispondi l-mistoqsija. Inti meta tikkontrasta l-pajjiż u kemm qiegħed gravi l-pajjiż, let's say, qed tikkontrastah ma' ideal f'moħħok jew qed tikkontrastah ma' gvern jew pajjiż jew sistema li ġieli kien hemm fil-passat jew preżentament li nistgħu ngħidu isma' nippruvaw tal-inqas naslu għal dak il-pajjiż. Ħana dak ibini għax m'għodx indur mal-lewżajt. Jiena minix No nazzjonalist Eh. u laqas qatt se nkun. Jiena anke meta ħriġt magħhom, meta x'ma nazzjonalisti għattilhom jiena l-bandera tiegħi mal-bandera Maltija u l-lider tiegħi l-kuxjenza. Għalhekk ma tlajtx ovvjament, ġifieri. Biss jiena naħseb li l-sistema meta kienet ġifieri meta tħanna fl-Ewropa, naħseb li l-ħsieb kien aħjar kif immexxu l-pajjiż, veru iktar bil-mod. Imma slowly but steadily, l-aġla għattu samaġa dejjem friħhom jagħmlet. U din nista' naraw mill anke l-istorja riċenti tagħna. Veru hemm ċertu drittijiet li veru jiena pereżempju wara lija kint gej ma interessanix ġifieri. Ma interessakx? Kintix gej jew mhux biċċa tiegħi, I mean it's your life u inti tista' tgħixha kif trid. Imma di li pereżempju xi ħaġa bħal di nużawha politikament saret għażiżni pereżempju. Bħal di tal-gejs, il-rights da. Għaliex għax l-intenzjoni hija ħażina. L-intenzjoni biex noħolqu paraventu. U veru, jiena naħseb li la daħluna fl-Ewropa waqt l-amministrazzjoni l-oħra, naħseb li dak iż-żmien kien aħjar. Jien naħseb li s-sistema kienet aħjar li pereżempju mhux ma saru kazzati, saru ħafna kazzati, dana jiena dejjem hekk ma tistax pretendi li kollok mara jew raġel perfetti. Il-partner tiegħek se jkollu difetti, kultant qabbiż ilek ukoll. U kemm qabżu għalili nazzjonalisti votajt kontrihom għax minn għali Joseph, se jkun veru dak li qalli hu, li ma kienx. Imma konna rispettati, kien naħseb daffet li tbissom bidejk ġifieri. Mhux ma tgħid li ma kienx hawn korruzzjoni, ma kienx hawn. Naħseb korruzzjoni kien hemm. Il-korruzzjoni mhux se tneħħiha qatt għax inti fidejk qed jgħaddu il-miljuni. Imma altru kif għatlek l-ewwel tkun politikant u ssir korrott bħalma kien Lorizant pereżempju, dak kien politikant u sar korrott. Għax il-flus għamew jew bħal Ninu Zambit, kien ħafna minnhom daw. Imma altru li tidħol bl-idea li l-għada li tidħol il-gvern fidejk tiftaħ kont il-Panama, dik id-differenza kollha, ġifieri kienu korrotti l-ewwel. U mbagħad biex perpetwaw il-korruzzjoni tagħhom li għandhom f'moħħhom saru politiċi. And that is the big difference. Jien naħseb li hija ħaġa li ħadd ma jista' jmerja. Mhux qed ngħid li qed ngħidlek, għax jiena mhux qed ngħid li nazzjonali kienu l-ġenna tal-art, imma jiena ngħid kieku llum minħablu l-bib tal-Ewropa jibatuna nitnejku. Dik kien era aċċettawna, anzi riduna. Sewwa xi ħaġa kien hemm. Jien niftakar kien hawn is-swaret jirġu rrenġati, kraw kaktar naqra sens ta' kultura, jien personali ta' nazzjonalisti ma nantx mortajja, għax ovvjament il-bażus li dejjem ikunu ġifieri u jiena qatt ma kont bażuslu. Dik dejjem ħassejt ġifieri taħt in-nazzjonalisti, jiena xorta ħassejt li aħna konna parti mill-grupp esklus. Iva, u hekk se tibqa' dik hekk se tibqa', dik da pajjiż żgħir. Dan l-lum, jek tboss jisimawk taħdek, għanna għek għedin kolla fuq ġurġin. Fil-fat. Jena d-nisa l-lum, per eżempju, ma nix aċċettat minn ċertu gruppi, ġiviri anka nis li suppost naqblu maħħom. Jibżaw minni, zomu li għet arms lek, ta' ma tafx ti, ma tafx. U anka x'ma mort St. Edwards. Jena jiftakar, waħda mill-ewel stejjer li u mux għetnajt kull minn mar St. Edwards huwa fucking baħnan u liba, ma hemm uħud baħnan u liba mux għedin. Mark mar St. Edwards u mux baħnan u liba, teħx kemm